Persuna resqet il-qudiem biex titkellem u tagħti il-verżjoni tagħha dwar dak li taf rigward id-deal tal-konċessjoni tal-isptarijiet mill-Gvern Malti lil Vitals u dwar dak li ġara biex din il-konċessjoni ġiet trasferita lil Stewart Healthcare li ma' informazzjoni u dokumenti ġew ippreżentati fil-qorti mill-Partit Nazzjonalista. Id-Deputat Nazzjonalista Mark Anthony Sammut qal li din il-persuna li tkellmet miegħu ridet li toħroġ il-verità kollha filwaqt li ssir ġustizzja għal dak li seħħ. Din l-informazzjoni tinkludi diversi dokumenti fosthom xhieda ġuramentata ta' din il-persuna dwar dak li verament seħħ, kopji ta' agreements li saru bejn il-partijiet involuti kif ukoll kopji ta' emails, chats u messaġġi. L-emails u chats jinvolvu rappreżentanti ta' Stewart, rappreżentanti ta' Vitals, politiċi, uffiċjali għolja tal-Gvern Laburista, konsulenti legali tal-istess Gvern Laburista u anke uffiċjali għolja fis-servizz pubbliku u fiċ-ċivil. Din evidenza tindika frodi, kollużjoni bejn politiċi, uffiċjali pubbliċi u persuni fi negozju, teddit u dikjarazzjonijiet folots. Mark Anthony Sammut qal li wara li ra l-evidenza f'dawn id-dokumenti ħassu fi dmiru obbligat li jagħti din informazzjoni lil maġistrat inkwerenti li qed tmexxi l-inkjesta dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet li kienet infetħet mill-Għaqda Repubblika. Mark Anthony Sammut appella biex kull persuna li għandha informazzjoni għandha minnu fih tersa l qudiem. Kull persuna ixini il-tarira tagħha għandha dejjem tfittex biss illi taqdi d-dover tagħha, illi taqdi dmira u li fil-qadi ta' dmira tkun lejali biss lejn il-ġurament li tkun ħadet lejn il-poplu, lejn il-Kostituzzjoni, lejn Malta. Jiena hekk għamilt, hekk qed nagħmel, hekk ser nibqa' nagħmel u hekk għandu jagħmel kull min jokkupa xi karika pubblika illi ttieħ poter illi jaġixxi. Id-Deputat Nazzjonalista qal li din il-persuna li resqet il-qudiem mill-lesta wkoll li tiltaqa' mal-Maġistrat u tixhed quddiem mal-fini ta' din l-inkjesta. Id-deal tal-isptarijiet diġà kellu kundanna jibsa mill-qorti fejn l-imħallef De Pasquale kien iddikjara l-ftehim bħala null u fraudolenti. Dik is-sentenza kienet ukoll irrimarkat nuqqasijiet kbar li kien hemm kemm min-naħa ta' Vitals u Stewart kif ukoll min-naħa tal-awtoritajiet governattivi li kienu voluti.